Fil-qorti komplew jinstemaw recordings ta' konverzazzjonijiet bejn Melvin Tewma u Johan Cremona li fihom Tewma jinstema' jitkellem dwar Jurgen Fenech, l-aħwa de Giorgio u recordings li kellu fil-possess tiegħu. F'waħda mill-konverzazzjonijiet Cremona jinstema' jgħid li kien magħruf li Fenech kien qabbad lil Tewma. Meta mistoqsi mill-prosekuzzjoni Cremona qal li dan il-kliem kien ibbażat fuq dak li kien jgħidu Tewma u mhux fuq tarif dirett li kellu hu. Cremona qal li Tewma kien ikun fi stat mentali ħażin u li huwa kien jipprova jikkalma u jbiddillu l-burdata. Fil-recordings Tewma jinstema' jgħid li kien xeba bħajtu li rid jikxef kollox u li Fenech ma setax jaħrab minn dak li kien seħħ. Il-prosekuzzjoni staqsiet lil Cremona għaliex jekk kien qis ir-recordings kellhom valur qatt ma ħeġġeġ lil Tewma jieħodhom għand il-pulizija. Cremona wieġeb li beża l-interessi tiegħu f'negozju li kellu bisħab ma' Fenech. Ix-xhud ċaħat il-verżjoni ta' Tewma li waqt laqaf ħażebbuġ kien sar diskors biġietili ta' babbieħ l-eks Ministru Chris Cardona. Għalli f'dik il-laqgħa Tewma kien qal lil Fenech biex jerġa' lura d-dar iżda ma sar ebda diskors dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt il-kontrożam id-difiża staqsiet lil Cremona dwar persuni oħra li Tewma kien semmielu, fosthom Keith Schembri, Kenneth Camilleri, Chris Cardona u David Gatt. Cremona saħaq li ma kienx jaf x'arranġamenti se tagħmel Tewma ma' terzi u li ma setax jivverifika dak li kien jgħidlu. Fis-seduta xedet ukoll b'kollegament virtwali Julia Toma, uffiċjal tal-Pulizija Ċipriotta li kienet taħdem mal Europol. Hija spjegat li l-ħidma teknika li saret biex tkun estratta informazzjoni minn tamir elettroniku fosthom apparat marbut ma' Melvin Tewma.